Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li bħalma nbniet maġġoranza ġdida nazzjonalista f'ħafna lokalitajiet, il-Partit Nazzjonalista huwa determinat li jibni maġġoranza nazzjonalista fil-pajjiż. Qal li l-poplu qed jinduna li l-Partit Nazzjonalista huwa l-Gvern alternattiv biex joħroġ lil Malta mill-problemi li daħħalhom fih il-Gvern Laburista. F'konferenza tal-aħbarijiet brabta mal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, il-Kap Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista rebaħ 6 kunsilli lokali ġodda imma tilef wieħed biex issa għandu total ta' 24 kunsill lokali fideh. Il-Kap Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista żied 5 kunsilli fuq l-2019 u jekk magħhom jiżdiedu bir-Kirkara u l-Mellieħa fejn il-Partit Nazzjonalista għandu l-maġġoranza ta' voti mirbuħa fuq il-Partit Laburista, il-maġġoranzi l-ġodda jiżdiedu għal 8. Dr. Grech irrimarka li l-Partit Laburista tilef 9 kunsilli lokali u rebaħ wieħed biex issa għandu l-kontroll ta' 39 kunsill meta qabel kellu fideh 47 kunsill. Dr. Grech qal li l-Partit Nazzjonalista naqqas id-distak mal-Partit Laburista fuq l-2019 bi kważi 27,000 vot. Il-Partit Nazzjonalista, irrimarka Dr. Grech, naqqas id-distak b'aktar minn nofs. Il-Kap Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista żied aktar minn 11,000 vot waqt li l-Partit Laburista naqqas il-voti bi 52%. F'termini ta' kunsilliera eletti, Dr. Grech qal li l-Partit Nazzjonalista żied 20 siġġu biex issa għandu 212 siġġu u naqqas id-distak b'27 siġġu fil-waqt li l-Partit Laburista naqqas 15 siġġu meta mqabbel mal-2019. Il-Kap Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista żied siġġu wieħed fi 17 il-lokalità. F'Ħażabbar, is-Siġġiewi, il-Mosta, l-Imsida, f'Birzebbuġa, Ħaddingli, il-Ħamrun, Ħallija, il-Munxar tal-Pjetà, il-Qrendi, Santa Luċija, is-Swieqi, ix-Xewkija, iż-Żurriq, iż-Żebbuġ Għawdex u San Pawl il-Baħar. Żied 2 siġġijiet f'Marsa Skala, in-Naxxar, ix-Xara u San Ġwan. Min-naħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista naqqas siġġu f'5 lokalitajiet f'Bormla, il-Gżira, Ħall-Kirkop, San Lawrenz u Flasri li kien l-uniku lokalità fejn il-Partit Nazzjonalista tilef il-maġġoranza. Dr. Grech qal li f'dawn l-elezzjonijiet il-Partit Laburista rebaħ maġġoranza waħda ġdida f'Lasri. Tilef siġġijiet f'Ħażebbuġ, Ħażabbar, Ħallija, Marsa Xlokk, l-Imsida, Bir-Kirkara, Birzebbuġa, f'Ħaddingli, il-Qrendi, fix-Xewkija, fiż-Żurriq, fil-Furjana, il-Mellieħa, f'San Pawl il-Baħar u anke f'San Ġwan. Dr. Grech kritika lix-Xandir Nazzjonali li qal ma xandarx din l-informazzjoni u qal li għadu jrid jaħbi il-verità kollha.